Il-Gvern ħabbar li għalaq il-portijiet Maltin għal qdiet mhux governattivi li operaw dajjes bħal MV Lifeline. Fi stqarrija, il-Gvern qal li dawn id-dajjes mhux se jkunu jistgħu jużaw il-portijiet ta' Malta sakemm tintemm l-investigazzjoni dwar il-vapur MV Lifeline. Il-Gvern qal li rrid jassigura li l-operazzjonijiet li qegħdin isiru minn dawn l-qdiet li qegħdin jużaw is-servizzi tal-portijiet f'Malta qegħdin joperaw skont regoli nazzjonali u internazzjonali. F'kummenti ma' News, il-Viċi Prim Ministru Chris Fearn qal li l-investigazzjonijiet qegħdin isiru minn awtoritajiet indipendenti. Qal li sakemm jintemmu l-investigazzjonijiet dwar MV Lifeline, Malta ma tistax tħalli vapuri simili millu jidħlu jew joħorġu mill-portijiet Maltin. Huwa importanti ħafna li waqt li l-pajjiż tagħna, waqt li Malta iżomma regoli internazzjonali kif dejjem minna kif għandna l-intenzjoni li nibqgħu nagħmlu, daw regoli internazzjonali jiġu osservati minn kulħadd minn pajjiżi oħrajn kif ukoll minn kull plejer ieħor inklużi bastimenti u NGOs li qegħdin f'din is-sitwazzjoni. U l-waqt li aħna qegħdin ninvestigaw lill-Lifeline innifsu, irridu naraw li bastimenti oħrajn li jistgħu jkun hemm involuti huma wkoll ikunu qed jieħdu ħsieb ir-regoli internazzjonali. Intant, il-Ministru Chris Fearn fisser il-ftehim ad hoc bejn it-tmien pajjiżi Ewropej u n-Norveġja bħala wieħed storiku li seħħ b'inizjattiva personali tal-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat. Qal li dan wassal biex tmien pajjiżi oħra jirrealizzaw li din mhix biss problema tal-Gżejjer tal-Mediterran, iżda tal-Ewropa kollha. Dana tista' tgħid li wara aktar minn 10 snin ta' sitwazzjoni ta' migranti fil-Mediterran, l-ewwel darba li hawn ftehim għalkemm huwa ftehim fuq każ wieħed, ma ftehim importanti bejn disa pajjiżi Ewropej. Ġifieri l-ewwel darba fuq inizjattiva ta' Malta, anzi fuq inizjattiva personali tal-Prim Ministru Joseph Muscat, għandna tmien pajjiżi oħra parti Malta li qegħdin jirrikonoxxu li din mhijiex biss problema tal-pajjiżi tal-Mediterran, imma hija problema tal-Ewropa kollha. U naħseb dan huwa żvilupp importanti ħafna, huwa żvilupp li rridu nagħtu importanza leh, huwa żvilupp li qed iseħħ propju minħabba l-insistenza ta' pajjiżna. Ma jistax ikun li pajjiż żgħar bħal Malta jaffronta sitwazzjoni bħal di waħdu.